Inselmilkom. Fl-ewwel jum ta' summit importanti tal-Unjoni Ewropea, 23 stat membru qablu li jfasslu trattat li jindirizza d-dejn fiż-żona euro. L-isforzi tal-Ġermanja u Franza biex il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea jappoġġjaw dan it-trattat ma waslu għal-imkien. Il-pajjiżi li mhux se jkunu parteċipi fit-tfassil tat-trattat huma r-Renju Unit, l-Ungerija, l-Iżvezja u r-Repubblika Ċeka. L-appell ta' żewġ qassisin Maltin li kienu nstabu ħatja li abbużaw minn tfal f'dar San Giuseppe se jkun qed jinstema' fit-13 ta' Jannar. F'Awwissu li għadda Father Charles Police kien ingħata sentenza ta' 6 snin ħabs filwaqt li Father Godwin Sherry ingħata sentenza ta' 5 snin. Il-proċess ta' ristrutturar tal-Air Malta qed isir mingħajr ma jqis l-interessi tal-industrija turistika f'pajjiżna. Din hija d-dikjarazzjoni tal-kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Gavin Gulija meta llum kienet tiġi diskuss il-vot tal-MTA. Gavin Gulija qal li jidħul mit-turiżmu naqas bi 18%. Sa dan it-tant fi stqarrija l-General Workers Union akkużat lill management tal-Air Malta li qed jilgħab logħba perikoluża ħafna meta jinterpreta l-kunċett tal-last in first out. Il-General Workers Union qalet li b'dawn il-manuvri, il-management qed iħejji triq biex jakkomoda lil persuni li għandhom servizz ferm inqas minn ħaddiema oħra li taw servizz twil lill-Air Malta. Bħalissa għaddejjin tħejjiet kbar għall-inizjattiva ġbir ta' fondi li se jorganizza l-Partit Laburista f'Jum ir-Repubblika. L-attivitajiet se jibdew minn għada b'fiera tal-Inbid quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun. Dawk preżenti jistgħu jixtru tazza tal-Inbid bl-emblema tal-Partit Laburista. Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN turi d-diżapprovazzjoni tagħha l-fatt li transfers tan-nursing officers li tħabbru x-xahar li għadda għadhom ma mmaterjalizzawx. Dan qed jikkawża dimotivazzjoni fost l-infermiera tajt l-MUMN. Mis-sena 2013 l-Unjoni Ewropea ser tkun qed tippubblika rapport kull sentejn dwar l-isforzi li kull pajjiż membru tagħha jkun qed jagħmel kontra l-korruzzjoni. Dan sar magħruf hekk kif illum qed ikun infakkar il-Jum Dinji kontra l-Korruzzjoni. L-Unjoni Ewropea tisma' li l-korruzzjoni tiswa lil pajjiżi membri tagħha mal-120 miljun euro fis-sena. Nirien fi sptar f'Kalkata fl-Indja jħalli minn tal-inqas 73 persuna mejta. Il-maġġoranza tal-vittmi kienu pazjenti li spiċċaw maqbuda fin-nirien. In-nirien bdew kmien il-ġimgħa filgħodu fil-basement tal-isptar fejn jinżamm materjal li faċilment jista' jaqbad in-nar. Tarif parlamentari jikkonferma nuqqas ta' opportunitajiet ta' xogħol li jeżistu fil-Gżira Awċija, inkluż għal studenti li jkunu ggradwaw mill-università. Jirriżulta li kienu biss nofs l-istudenti li gradwaw din is-sena li sabu impjieg bi 17 biss minnhom isibu impjieg f'Għawdex stess. Nerġgħu nkunu magħkom fis-7:30 tal-lejla.